Fi żmien il-ġimgħa l-kbira, il-sinna spiss jintuża fir-rappreżentazzjonijiet tal-passjoni mtella mit-teatru tal-komunità sabiex jikkomunika ġrajiet li bidlu l-istorja tal-bniedem. It-tim tagħna tkellem ma' Martin Gauci dwar il-lingwa u drammi tal-ġimgħa l-kbira. Dan l-aħħar snin il-reċti, il-produzzjonijiet tagħna tal-ġimgħa l-kbira sirna nagħmluhom bil-Malti b'siltiet bl-Ingliż. Dan minħabba il-kwantità ta' turisti li jkun hawn għall-ġimgħa l-kbira tar-Raħal li f'Ħaradaw isseħħ f'Ħatt il-Palm. Ma jfissirx li ma nagħtux ħafna u nagħmel lajn taħt il-kelma ħafna importanza lill-kelma Maltija li għandha saħħa qawwija qisha sikkina taqta' b'żewġ tixfar. Billi aħna komunità fih dan komunità, imma billi l-komunità tagħna hija teatrali, il-proċess huwa wieħed teatrali. Allura nsibu ħsieb ewlieni li ta' bilħaq jolqotna. Pereżempju, bil-forsi rrid nagħti eżempju, fl-aħħar produzzjoni li għamilna Mejtin ħajjin, ħriġna bil-ħsieb ta' li nambjantaw il-produzzjoni tagħna f'kamra mortwarja. U minn hemm beda l-proċess. Allura bdejna niġbru qisu f'gardarun diversi ħsibijiet u imbagħad ħareġ il-ħsieb ewlieni li l-atturi ikunu nofshom mejtin u nofshom ħajjin. U l-mejtin jieħdu l-ħajja meta jaraw li l-ħajjin qed jinħakmu bir-rema. U meta jaraw x'jistgħu jagħmlu, jibdew proċess biex iġibu lil-ħajjin inse li r-reba mhijiex vijabbli fil-ħajja tagħna ta' kuljum tantek qasira. Jien naħseb li l-aħjar li jsir li dejjem ġeneralment hekk nagħmlu hija li dawk il-linji li huma l-iskenetru fil-bidu fl-iskript ikunu diskussi mill-attur mad-direttur tul proċess bej wieħed ieħor ta' 9 ġimgħat ta' rehearsals biex imbagħad dawn jiġu irfinuti u nkunu konvinti li se jaslu sewwa ċari għand l-udjenza. ċari ma jfissirx li nitimgħu bli marfa, li l-immaġini tista' tkun toħloq impressjoni, iżomm il-goss u mbagħad inħallu fidejn l-udjenza biex timmaġina x'irridu ngħidu jew tpoġġi fil-kuntest ta' ħajjitha. L-ikbar sfida naħseb jiena hija li tagħti tred ħajta li taqqat il-ħsibijiet kollha li jkunu nġabru. Issa mbagħad sta għal min ikun qed jikteb. Meta fil-każ inkun jien, għax fl-aqda tagħna mhux biss jien nikteb. Li jibqa' jieħu l-feedback u jikteb. Kultant żmien niltaqgħu isma' jivwasaltaw. Ledik tajba, ledik mhix tajba u x'aħjar nagħmlu tali ħaġa hekk u mbagħad joħroġ il-prodott finali. Dak huwa l-iskript isir tekst. L-iskript isir tekst meta jibdew isiru r-rehearsals u saħansitra jibda jsir anke tibdil fuq dak l-iskript. Ħalli mbagħad isir skript tal-atturi u wara isir l-iskript tal-udjenza. Is-sewwa. X'inhi s-sewwa? Fisem is-sewwa. Fisem il-profeta. Fisem is-salib. Taf kemm inqatlu nies. Sar żebliħ tan-nies tkasbir tal-poplu. Kull min jarani jiddieħaq bija. Alla tiegħi. Alla tiegħi. Il-ħala tlaqtni. Mulej. Isma' l-leħen tiegħi. Għati widen għall-leħen it-tnejjid tiegħi. Irġibatu hawnhekk fostna. Kelmtu s-saħħa dawn idejn. Irridu nħossu ħdejna. Ħalli naddaf daw l-għajnejn. Bħal
ħafna kulturi oħra, f'pajjiżna għandna tradizzjoni twila ta' ħlejjaq fantastiċi li jabitaw f'irkejjen u mkejjen oskuri. X'inhuma l-oriġini ta' dawn il-ħlejjaq mid-dinja tas-seħer u tas-sħaħar? Tgħid fihom nitfa' verità u fejn issibhom? Fl-għajdut tal-imoddi jew kantuniera l-bot jistennew? Fit-tradizzjoni Maltija orali kienu jisemmu ħafna tipi ta' annimali fantastiċi. Diversi minnhom kienu kompletament fantastiċi, ġifieri mill-immaġinazzjoni tal-bniedem. U oħrajn kienu annimali reali li sibhom barra veri u li tawhom aspett fantastiku. Pereżempju fil-ħrejjef insibu il-silfjun u l-gabdol li huma ħud kbar u fil-ħrejjef tismuħhom jitkellmu u jagħmlu affarijiet fantastiċi, imma dawk kienu fil-fatt u għadhom baleni u ħud kbir li jeżisti fil-baħar. Issibu wkoll pereżempju stejjer tal-ora pl-iswed u li ġib ir-risq il-ħażin jew nkella tal-ħamiba l-bajda li ġib il-ġid. Daw ukoll annimali veri li ssibhom fil-twemmin Malti. Kienu jemmnu wkoll fil-bont ta' dwejra li kienet ħuta kbira li tgħix fl-ar ta' dwejra u li kienu jibżgħu minnha l-baħrin. Jew nkella l-qarnita l-kbira li kienet tgħix fil-baħar tal-Mellieħa. U kif għadna, hemm ukoll annimali li huma kompletament fantastiċi. Pereżempju fi ħrejjef naqraw dwar il-golfu li kienet tajra li toħroġ bil-lejl u toqtol l-asafar oħra tar-re u hekk tara lil xi persuna anke da jinbidel fil-melħ. Kien hemm l-ajkla l-kbira li kienet tgħix taħt l-art u di kapaċi persuna terfaw fuq dara. Kien hemm ukoll l-aġeb tal-ilma, aġeb ġifieri tip ta' monstru li kien serb b'7 tirjus. Id-dragun huwa wieħed mill-monstri li jinstema' ukoll fil-ħrejjef ta' Manuel Magri, jismu Dragun Draganti, forma ta' serb kbir. Kien hemm storja dwar id-dragun f'waħda mill-ħrejjef ta' Manuel Magri fejn dan id-dragun kien jinbidel forma ta' bniedem biex jisraq it-tifla tar-re. U kien hemm annimal ieħor jismu d-dajna li kien annimal jgħidu li kien aħrax ħafna. Waħda mill-annimali fantastiċi li jisemmu ħafna fit-tradizzjoni orali kienet il-bellija. Din kienet jgħidu forma ta' ħuta li tgħix f'xi bir u hekk xi tfal jitgħawlu l-isfel di kapaċi titlaw tiblaħħom għalhekk bellija. Forma oħra ta' ħuta li tinstab taħt l-art kienu jgħidu li teżisti fil-post Dragonara ħdej il-Bajja ta' San George. Hemmhekk hemm qar kbir fej kienu jisimgħu ħsejjes tal-ilma jitqalleb u għalhekk sejħulu Dragonara. It-twemmin naqas f'dawn l-annimali fantastiċi, iżda għataw min meta jara lifa jgħid li xi ħaġa ħażina jew nkella xi wiża jissoċjaha mal-mart. U hawn xi ftit ukoll naf min għadu jemmen li l-baħrija sewda hekk jara xi waħda tfisser li ġejja l-mowt. U għataw ukoll min jaħseb li l-qattusa sewda hekk jara xi waħda tfisser risq ħażin jew ħajġilu xi ħaġa ħażina. Imma bqija ħafna minn dal-twemmin spiċċallu. Fiċkunitna min jaf kemm qattajna sigħat naraw il-Tom and Jerry, Scooby-Doo u Mr. Bean. Il-kartuns tant huma parti mill-ħajja ta' kuljum li anke kartuns għall-kbar sirna naraw. It-tfal tal-lum għandhom xorti li fit-tfulitna ma kellniex. Għax issa jistgħu jaraw ukoll kartuns bil-Malti. Emme huwa sensiera ta' films animati għat-tfal iż-żarnet. Sissa bdejna bl-ewwel wieħed, bl-ewwel episodju jismu Emme. Huwa programm dwar cartoons dwar dan l-asfur Merrill li jgħix Malta u ħajibda
jitgħallem dwar id-dinja ta' madwaru. U ammirat għat-tfal żarnet, ġifieri minn trabi sa' kinder bej wieħed u ieħor. Bonġu, emme omt? Dan emme Merill li għadu ċkejken. Ċkejken ħafna, kif qed tara? Bħalek, mhux hekk? Plan huwa li t-tfal jieħdu gost u jippruvaw jirrelataw ruhom ma' dan l-asfur ċkejken li bħalu ma' beżana, bħalu ma' jafux ma' xiex jistgħu jiltaqgħu il-bot il-barra mid-dar tagħhom, mill-post sikur tagħhom. Bħalu ħajamlu ħbib ġodda, bħalu irridu jitalmu kollox mill-ġdid. Sawax, id-dar ma tistax titgħallem kollox. U emme jitlaq mill-bejta tiegħu u jibda jiskopri l-awtonomija, jiskopri ħbib ġodda, jagħmel ħbib ġodda u jrid jitgħallem ħafna affarijiet ġodda. Jiena nikteb il-monologu huwa nimmaġina li hemm narratur li qed ikellem kemm lill-emme bħala asfur u l-protagonista kif ukoll lit-tfal li qed jaraw lil dan l-asfur. Emme, ma tridx tagħtih biċċa? Le. Żgur ma tridx. Lanqas biċċa żejra. Hemm differenza bejn li tikteb program ta' animazzjoni u ktieb. Ktieb qed tikbu waħdek ġeneralment jiena mal-computer ikolli xi feedback u naqra l-ewwel hemm lil sħabi u x'naf dan, imma fl-aħħar mill-aħħar nagħti il-manuskritt kollu lill-pubblikatur tiegħi niddiskutu jissetjaw joħroġ ktieb. F'dal każ trid tiddiskuti ħafna minn qabel ma' min qed jagħmel l-animazzjonijiet, trid anka tiddiskuti ma' min qed jinnarra u jirrakkonta, u mbagħad meta jaqdu flimkien trid tara wkoll jibqa' x'jagħmel sens. Jiġifieri xorta nkun qed nikteb waħdi, imma b'ħafna mill-affarijiet lesti fis-sens ta' x'ħajkun qed jiġri bejn wieħed u ieħor fil-film jiġu diskussi ma' Matthew f'dan il-każ. Fil-bidu kif qalet Claire aħna niddiskutu fuq x'inhu il-kontenut tal-episodji, l-istorja, il-karattri u fejn ħajsir kollox, fejn nafu kemm jkollna backgrounds. U minn hemm parti tal-proċess kien il-karattri. Ġimet emme għax qed ħares lejh il-ħin kollu, domt mhux ħażin biex nasal għall-aħħar design. U minn hemm nibagħtu l-script lill-narratur, jirkordi kollox, mbagħad jien nibda l-animation minn fuq il-voice over tiegħu u meta nkun lest nibagħtu għal mużika u l-aħħar editing u polish. Il-programm huwa fuq il-YouTube channel tal-Literacy Agency. Importanti naħseb li konna xi ħaġa għat-tfal bil-Malti għaliex mhux qed nosponuhom biżżejjed għall-lingwa Maltija. It-tfal mill-ewwel jibdew jaraw programmi bl-Ingliż u bit-Taljan, illum insomma iktar bl-Ingliż m'għandix dubju. Dan żgur jekk mhux l-unika huwa wieħed mill-ftit li ħajkun qed jesponihom għall-lingwa tagħhom. U fil-każ ta' Malta li saret multikulturali, multilingwi wkoll, ħafna ta' tfal fl-iskejjel li huma li ġejjin minn pajjiżi differenti, imma qegħdin Malta u f'pajjiżna nitkellmu bil-Malti. Tajjeb li sa mill-bidu jibdew jisimgħu il-lingwa tagħna format li joġob lilhom. Sawax dan wara kollox huwa għalihom. Mhux aħjar tiskuża ruħek? Iva, trid tiskuża ruħek. Xejn ma kont bravu? Jabbrik kunx kejken. Kif se tgħidlu? Ek, Iva, trid tgħidlu skużani. Skużani ħafna. U ma terġax. Bravo. U issa sirtu ħbieb. Żewġ skejjel Ewropej, waħda fi Brussell u oħra fil-Lussemburgu, qed jipprovdu t-tagħlim tal-Malti lil ulied ħaddiema Maltin
It-tim tagħna ltaqa' ma' Doreen Koleiro, uffiċjal edukattiv tal-Malti, sabiex twaslilkom aktar tarif dwar it-tagħlim tal-sinna fl-Unjoni Ewropea. Meta twaffqet l-Unjoni Ewropea, twaffqu wkoll għadd ta' istituzzjonijiet oħra magħha fi ħdana. Dawn l-istituzzjonijiet bdew jilqgħu fihom ħafna impjegati u inħasset il-ħtieġa illi jitwaffqu skejjel għat-tfal ta' dawn l-impjegati. L-ewwel skola li nfetħet kienet fil-Lussemburgu, nfetħet fl-1953. Minn dakinhar law infetħu għad ta' skejjel oħra b'kollox 13. Huma ffinanzjati mill-Kummissjoni Ewropea dawn l-iskejjel u jilqgħu fihom madwar 30,000 student. Bin-numru dejjem qiegħed iktar ma jmur iktar jikber u hemm il-ħsieb li fi Brussell titwaqqaf ukoll fis-snin li ġejjin il-5 skola. Kull pajjiż membru huwa obbligat illi jibgħat għalliema. L-għalliema, n-numru tal-għalliema li jibgħat kull pajjiż membru jiddependi skont in-numru ta' studenti illi għandu jattendu f'dawn l-iskejjel. Fil-każ ta' Malta għandna madwar 150 student li jattendu f'dawn l-iskejjel u allura Malta kienet obbligata li tibgħat 5 għalliema. Ġeneralment dawn l-għalliema jkunu jgħallmu l-Malti kif ukoll jagħmlu xi lezzjonijiet tal-Ingliż f'dawn l-iskejjel. Is-sena l-oħra kien ta' unur kbir għalina bħala pajjiż għaliex waħda mill-għalliema li kienet ilha numru ta' snin tal-MMEK ħadet ingħatat il-kariga ta' direttur ta' waħda mill-iskejjel li hemm propju fi Brussell. L-iskejjel Ewropej joffru firxa wiesa ta' programmi edukattivi huma skejjel multilingwi ħafna fil-fatt jagħtu importanza kbira lit-tagħlim tal-lingwi u waħda mill-lingwi li tiġi malma fl-iskejjel hija propju l-Malti. Biftehim li sar meta Malta ssieħbet fl-Unjoni Ewropea ġie deċiż li l-Malti jiġi mgħallem fit-tnejn minn dawn l-iskejjel, waħda fi Brussell u l-oħra fil-Lussemburgu. L-għażla ta' dawn l-iskejjel saret għaliex l-ikbar numru ta' Maltin li kienu qed jaħdmu mal-istituzzjonijiet Ewropej kien fi Brussell u fil-Lussemburgu għalhekk it-tfal ta' impjegati Maltin li jaħdmu hemmhekk jistgħu jattendu f'xi waħda minn dawn l-iskejjel u jistgħu jażlu wkoll li jistudjaw il-Malti. Il-Malti ingħata status privileġġjat bħala lingwa flimkien mal-Irlandiż u mal-Finlandiż, jiġifieri xi tfisser status privileġġjat, jiġifieri jekk ikollok student wieħed biss fl-iskola li qed jitgħallem il-Malti, l-iskola tittoffrilu illi jitgħallem il-Malti. Mhuwiex il-każ għaliex in-numru ta' studenti li qed jitgħallmu l-Malti, speċjalment fi Brussell, qiegħed dejjem jikber, qiegħed dejjem jiżdied, imma irrid jingħata t-tagħlim tal-Malti anki jekk hemm student wieħed biss. Barra minn hekk dan l-istatus magħruf bħala ONL, Other National Language, jagħti l-opportunità wkoll lill-istudenti Maltin li jibdew it-tagħlim tal-Malti mis-snin bikrin. Jiġifieri mhux f'xi snin iktar tard fil-primarja jew fis-sekondarja, jibdew mis-snin bikrin l-istess bħalma studenti Maltin qegħdin jitgħallmu l-Malti proprju f'Malta. U bħalma studenti Maltin jersqu għas-sekk, dawn l-istudenti jistgħu jersqu sal-livell tal-Bakkalorjat Ewropew li hija ċertifikazzjoni li tiġi anki aċċettata mill-Università ta' Malta biex jekk dawn l-istudenti jiddeċiedu li jiġu lura Malta jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta wkoll. Fl-iskejjel f'kull skola fejn jiġi mgħallem il-Malti hemm librerija attrezzata ħafna. Il-kodba li joħorġu minn żmien għal żmien f'Malta aħna nibatuhomlhom hemmhekk biex il-librerija dejjem tibqa' armata kif suppost. Għandhom libreriji u ħafna kodba tal-qari fil-klassijiet ukoll fejn jiġi mgħallem il-Malti, nibagħtulhom kartelluni, riżorsi, logħob, għodda diġitali biex nippruvaw ngħinuhom kemm jista' jkun. Is-sillabi jiġu żviluppati minn żmien għal żmien mill-ispetturi tal-iskejjel Ewropej, ġifieri aħna nieħdu ħsieb li jkollhom dejjem is-sillabu anki aġġornat skont tibdiliet li jkunu qed isiru f'Malta biex il-livell dejjem jibqa' il-livell li huwa meħtieġ għall-università. U
nejnuhom ukoll nħeġġuhom sabiex meta nkunu qed norganizzaw attivitajiet f'Malta bħal pereżempju Jum Dunkarm, huma fit-18 Ottubru jkunu wkoll qegħdin jagħmlu ċelebrazzjonijiet biex jiċċelebraw il-poeta nazzjonali. Ġifieri nippruvaw kemm jista' jkun inżommuhom viċin ta' Malta kemm qegħdin mili l-bot nippruvaw kemm jista' jkun inżommuhom viċin ta' hawnhekk. Fil-letteratura u drama, il-ħajja reliġjuża spiss isservi ta' sfond tal-praspar, bħal Father Ted fl-Ingilterra u Don Camillo fl-Italja, u Fra Modest, Fredu l-Fra u Don Benit f'pajjiżna. F'din ir-rokna se nħarsu lejn qassis ieħor ċelebri li ħareġ mill-letteratura lokali, il-famuż kappillan ta' Tuse Costa. Fil-letteratura ta' snin 30, Malta għamlet qabża kbira l-qudiem f'livell għoli ta' letteratura, biss mbagħad naħseb miċ-ċirkostanzi tal-gwerra u ta' wara l-gwerra ftit li xejn kien hemm żviluppi fil-letteratura u nemmen illi dawk is-snin Malta marret daqsxejn lura. Jekk kienet qiegħda tipprova tlaħħaq mal-letteratura Ingliża u Taljana jew Franċiża, u mbagħad f'daqqa waħda kellek nixfa kbira ta' 20 kważi 30 sena illi ma kellekx letteratura illi tista' tgħid illi kienet daqshekk ta' stoffa illi tkompli mal-letteratura ta' tletinijiet. Biss fis-sebgħinijiet iva u fl-lejl l-aħħar tas-sittinijiet naħseb illi Tuse Costa irnexxielu jerġa' jibni malajr, jerġa' jfakrek bil-mod satiriku mhux goff imma li kien juża Ġwan Mamo. Ġwan Mamo nafu li kien juża letteratura daqsxejn goffa u diretta. Kellu letteratura ċinika li ddaħkek Tuse Costa, illi żommok għaddej, il-kitba kienet mexxejja. U naħseb illi iva kienet relevanti ħafna għal dawk iż-żminijiet. Il-kuntest illi uża Tuse Costa kien il-politika ta' dak iż-żmien. Ġifieri kellek il-Partit Laburista illi kien fil-gvern, kellek il-Partit Nazzjonalista li għaddej minn trasformazzjoni li jibdlu l-mexxej tagħhom, kellek il-Knisja li kienet għada super potenza, kellek it-tilwim realistiku li kien hemm bejn Mintoff u Gonzi fis-sittinijiet. U Tuse Costa speċi qabad dawn l-affarijiet kollha u żewwiġhom fi ktieb umoristiku. Inti tħoss illi hemm pika bejn il-kappillan misterjus li ma nafu qatt ma nkunu nafu x'ismu dal-kappillan u Gustaf il-Gugu. Empika, sa meta inti tibda tidħol fl-istorja ssib li Gustaf il-Gugu huwa l-President tal-Partit Liberali, mela qiegħed jirreferi għall-Partit Laburista. Il-kappillan jiġbed lejn in-naħa tal-Partit Nazzjonali, qed jirreferi għall-Partit Nazzjonalista. U għandek daw l-esponamenti illi fil-ħajja reali qiegħed tħosshom dak iż-żmien tkun tħoss illi il-Knisja u l-Partit Laburista ftit li xejn kienu jimxu id fit. Kellek il-famużi 6 punti ta' Don Mintoff, illi rrid juża Don Mintoff biex jinfatam kemm jista' jkun mill-Knisja. Rrid jagħmel is-separazzjoni fuq minn daw il-punti kien is-separazzjoni ta' bejn Stat u Knisja. U f'daw tħosshom u tħoss il-kappillan il-poter li għandu l-kappillan, il-poter fir-raħal li għandu l-kappillan, in-nies iħarsu leħ bħala xi ħaġa. Għandek ukoll xi ħaġa li ġejja minn Don Camillo illi l-kappillan jitkellem mal-kurċifiss, kappillan jieħu l-pariri tal-kurċifiss. Ġifieri hu mibni tista' tgħid fuq l-istorja ta' Don Camillo. Imma l-element politiku Malti jinħass ħafna. Nemmen illi għandu jkun hemm iktar għarfien, għandu jkun hemm iktar studji dwar daw il-kodba ta' Tuse Costa. Milux wisq ħareġ żewġ kodba oħra tal-istess sensiela, ġifieri il-kappillan fil-ġimgħa mqazza jidilli u l-kappillan fil-miliet. Ġifieri nemmen illi
Għandu jkun hemm iktar studji dwar dan il-kittib l-ewwel net dwar José Costa u dwar daw il-novelli illi ħareġ fuq dal-imbierek, ħansemmi ktib minnhom dal-imbierek ta' Kappillan, għax il-Praspar jiġru warah, il-Kappillan jew jivvintomu, biss fl-istess ħin huwa persuna rispettata ħafna, persuna li awtorità, minna nnifisha hija awtorità, biss jagħmel il-kummedju wkoll, ġifieri jiżbalju wkoll u bekkat li José Costa huwa bilanċjat ħafna għax José Costa fej ħaqqu tbeżbiża l-Kappillan itijielu, fej ħaqqu tbeżbiża Gustaf itijielu, fej ħaqqu tbeżbiża tal-Partit Nazzjonalista itijielhom. Ġifieri dejjem żamm il-parzjalità. Nemmen illi jeħtieġ isir studju riċerka dwar José Costa u dal-Kappillan. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.